Nappella sabiex flimkien nitolbu mhux biss għas-soċjetà tagħna iżda anke għal poplu Ukren li qed iħabbat wiċċu ma' kefrija u distruzzjoni li ma bħala. Sostna dan it-tnejn filgħodu l-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Scicluna kif kienet jindirizza l-omilija tiegħu waqt ċelebrazzjoni ta' qudiesa mill-Knisja ta' Ġesu fil-Belt Valletta, ċelebrazzjoni bħala parti minn ġurnata sħiħa dedikata għal paċi fid-dinja. L-Arċisqof insista li f'dawn il-jiem ta' riflessjoni qawwija fil-ġimgħa mqazza hemm bżonn inħadnu verament il-valur tal-imħabba, tad-devozzjoni u l-lealtà. L-Arċisqof qal li bħalma dejjem jirrepeti l-Papa Franġisku il-mulej qatt ma jiġba jaħfrilna iżda huwa aħna li ngħidu nitolbu l-maħfra. Wasaħaq illi missirijiet nagħna fuqhom jitkellmu dwar it-tbatija li d-dinja għaddiet minnha matul it-tieni gwerra dinjija u issa 80 sena wara qed nerġgħu naraw l-istess xjeni. Kuljum nisimgħu bistejjer taqsim il-qalb. U wieħed jgħid imma għaliex din il-kefrija propju f'dan is-seklu. Donna ma tallimna xejn mit-traġedji kbar li għaddejna minnhom aħna fl-Ewropa fis-seklu 20. L-Arċisqof appella sabiex flimkien nitolbu biex l-aġir iblaħu kiefer ta' xi wħud jieqaf għaliex ebda poplu m'għandu dritt jumilja lil ieħor. Jieqaf kull tentattiv iblaħ u kiefer li wieħed jaħkem il-ieħor. Li poplu jumilja joqtol ixejjen poplu ieħor. U minnu huwa li ma raġuni. Għaldaqstant, l-Arċisqof Charles Scicluna appella sabiex verament il-poplu tad-dinja jitgħallem iħaddan il-valuri tal-maħfra, rikonċiljazzjoni u dak tal-umiltà. Din il-qudiesa kienet l-ewwel waħda minn serje ta' ċelebrazzjonijiet li se tmexxi l-Knisja f'Malta matul din il-ġimgħa. Ċelebrazzjonijiet li jilħqu l-qofol tagħhom f'Ħadd il-Għid nhar il-Ħadd li ġej.